Tgħid li mill-isbaħ belt fil-Kottonera. Formula, apparti li l-ikbar ukoll. Għalija huwa il-Kalkara l-isbaħ post. Il-Kalkara hija ġawra. Naħseb bla dubju ta' xejn mhux hekk u mingħajr ma nkun egoistiku il-Birgu. Ovvjament nara il-belt tal-Isla. Kif stennejna l-4 sindki tal-4 lokalitajiet fil-Kottonera ġibdu lejn il-lokal tagħhom. Iżda mbagħad jiġbdu ħabel wieħed meta tissemma l-kelma Kottonera. Kottonera li issa se jkollha għan wieħed, strateġija waħda. Biex nindirizzaw il-miri ewlenin li nedejna f'din l-istrateġija għandna bżonn diversi proġetti. Għandek proġetti fuq li huma proġetti infrastrutturali, proġetti marbuta mal-kultura, proġetti marbuta ma' żieda fis-servizzi li nofru fl-erja u fuq kollox l-importanti wkoll l-edukazzjoni. Din l-istrateġija hija mirata biex tilħaq it-tliet pilastri li hemm bżonn li jiġu indirizzati biex titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies li jgħixu fil-Kottonera. Mela, l-ewwel pilastru huwa dak li ngħidulu is-social capital, li nimpruvjaw is-social capital. It-tieni hija li nimpruvjaw l-ambjent u nsebbħu l-ambjent, u t-tielet hija li nżidu fl-attività ekonomika ġġenerata lejn it-tliet bliet u l-Kalkara. L-ewwel ma għamilna huwa li ħloqna steering committee. Ġbarna flimkien diversi ministeri, dipartimenti u entitajiet ħalli ma jkollniex xogħol idduplikat. Imbagħad jiena bħala l-koordinatur eżekuttiv ta' din l-istrateġija bdejt kelli laqat ta' sikwiet kemm mas-sindki, kemm ma' qdiet mhux governattivi, kemm ma' nies oħrajn illi wrew interess u bekk u anke ma' nies permezz ta' survey xjentifiku illi għamilna. Fil-fatt, it-tfassil ta' din l-istrateġija ma sarx bejn erba' ħitan. Seħħawn fit-toroq u fl-ibliet tal-Kottonera. Kif jiġdu s-sindki ta' dawn il-lokalitajiet, kollox beda magħhom. Tista' tgħid sa mill-bidunet timur lura jekk m'iniex sejra żball għall-frar, kienet l-ewwel laqgħa flimkien mas-sindki l-oħra tal-Kottonera, mal-arċipriet, mal-membri parlamentari, u ma' xi oħrajn fis-sala, iżda fostna kien hemm il-Prim Ministru li xtaq jisma' b'mod dirett dak li aħna kellna xi ngħidu, x'qiegħed forsi jinkwetana, x'inhuma ċ-challenges tagħna li tista' tgħid li kienu komuni, x'inhu l-futur tal-Kottonera u sema' lil kull wieħed u waħda li kien hemm fil-Kamra. Sejjaħ laqa il-Prim Ministru fejn konna mistednin il-membri parlamentari u s-sindki tal-Kottonera inkluż il-Kalkara. Aħna tajna l-proposti tagħna, tajna proġetti u tajna wkoll x'qed naħsbu għall-futur. Proġetti li jistgħu jiġu amalgamati flimkien ma' dawk li huma deġa approvati biex allura awtomatikament imbagħad il-proġetti kollha ikun proġett holistiku. Jien għalija il-pjan ta' strateġija tal-Kottonera beda mill-laqgħa li sejjaħ il-Prim Ministru f'Kastilja li minnhom ħarġu ħafna problemi soċjali, housing, sigurtà, anzjanità, żgħażagħ. Iżda x'inhu l-potenzjal tal-Kottonera? Il-Kottonera bħala belt waħda nistgħu ngħidu hekk tappartjeni fiha kultura rikka, storja rikka, il-mod kif nitkellmu, id-dialett tagħna, il-mod kif ngħixu, aħna popolari wkoll li għandna qalbna tajba nafu mmorru man-nies, inħennu. Il-Kottonera u l-Kalkara għandha storja kbira. Għandek bliet fortifikati, bliet mimlijin storja, bliet illi nistgħu ngħidu kienu fost quddiem fuq in-nazzjon ħanejtek. Turisti mimli
residenti li jiġu jiklu jagħmlu post ta' rekreazzjoni u hemm ovvjament il-kumplament tal-kottoniera li taqqat il-Bormla u l-Birgu li ġi xatt wieħed. Però li lin minn dan hemm realtajiet soċjali li nsibu elenku tagħhom fl-istħarriġ li sar biex tfasslet l-istrateġija. Fost oħrajn, meta wieħed iħares lejn il-bini tal-Kottonera, jista' jara li l-maġġoranza tal-postijiet inbnew wara l-gwerra, 2200 post minn total ta' 4153 post. Il-postijiet ta' qabel il-gwerra jammontaw għal 1358 post. Bħal lokalitajiet oħra fil-Kottonera hemm ammont ta' postijiet vojta, bl-akbar ammont ikun f'Bormla b'645 proprjetà u lanqas fil-Kalkara. Dawn il-postijiet huma kollha ta' sidien privati. Matul l-aħħar mit-sena, il-Kottonera baqgħet tara tnaqqis ġenerali fil-popolazzjoni. Fil-fatt, fit-tliet bliet u fil-Kalkara jgħixu ma' 13,400 persuna li ammontaw għal 2.9% tal-popolazzjoni Maltija. Bormla hija l-akbar belt b'5,200 ruħ, l-Isla b'2700 ruħ, il-Birgu b'2500 ruħ u ma' 3,000 ruħ fil-Kalkara. F'dawn l-aħħar snin il-Kottonera esperjenzat influss ta' residenti barranin, il-maġġoranza tagħhom Ewropej. Dawn jammontaw għal madwar 3% tal-popolazzjoni fl-4 lokalitajiet. Illum il-barranin, apparti li jfittxu proprjetà li hija affordabbli, ifittxu wkoll il-kwiet. Illum il-Kottonera ġiet post fejn it-tranquillità hija waħda mill-fatturi ewlenin illi tattira żgur barranin biex jiġu ifittxu u jgħixu ġewwa il-Kottonera. Illum il-Kottonera bl-iżvilupp li sar, bl-iżvilupp li hemm ippjanat, bl-attività ekonomika li għaddejja, bil-proġetti ġodda li għaddejjin bħalissa bħalma hija l-Università, għadu kif spiċċa il-Baċir numru 1, għandek il-waterfront li għaqdet it-tlet tibliet, l-Isla, Bormla u l-Birgu. Illum il-Kottonera ħadet status il-fuq ħafna mal-barranin. L-istrateġija għall-Kottonera tagħmel diversi rakkomandazzjonijiet bilan li l-Kottonera tingħata ħajja ġdida u r-riġenerazzjoni tagħha tkun waħda iktar maġla b'effetti iktar fl-immedjat. Fost il-proposti li jsiru hemm dik tal-użu aħjar ta' faċilitajiet soċjali u komunitarji eżistenti. Fost oħrajn huwa irrakkomandat li spazju vojt fl-iskejjel primarji jintuża biex jipprovdi ċentri għall-anzjani inkluż matul il-lejl. Jingħad ukoll li għandu jkun hemm inċentivi għal użu ta' djar vojta jew abbandonati fil-Kottonera fosthom għal first u second time buyers. Fi proposta oħra jissemma l-użu ta' binjiet ta' ċerta importanza li għandu jinstabilhom użu u f'każi oħra jsiru proposti. Proposti li huma konkreti ta' fejn u x'għandu jinkludi dan ir-restawr. Hemm proposti illi se jibdu jitwettqu mis-sena d-dieħla. Hemm ċerti proġetti li se jibdew jitwettqu mis-sena d-dieħla. Imbagħad hemm proposti oħrajn li jridu jieħdu ċertu perjodu twil ta' żmien. Ġifieri qegħdin naħdmu biex naraw kif nistgħu ir-riżorsi li hemm fil-Kottonera nużawhom ħalli l-ewwel nett intejbu il-livell ta' edukazzjoni ta' tfal. Aħna nagħmlu l-tfal li jkunu kburin mill-Kottonera. Imbagħad fuq livell iktar reġjonali qed ngħidu fuq tliet tibliet u l-Kalkara, aħna għandna l-beni kulturali tagħna. Dal-beni kulturali tagħna jistgħu jissarfu f'ħafna ġid tan-nies tal-lokal fosthom illa għaliex ikunu malma biżżejjed, ikollhom l-għarfien biżżejjed biex ikunu jistgħu jaħtfu l-opportunitajiet li se jkunu qegħdin jinħolqu fis-snin li ġejjin.
Jeżisti entużjażmu kbir għal din l-istrateġija għaliex l-inizjattivi li diġà għall-Gvern u l-Kunsilli Lokali maġġoranza Laburista f'dawn l-aħħar snin issa se jingħaqdu fi pjan wieħed. Pjan li għandu l-appoġġ tal-Kabinett tal-Ministri. Bħala sindku li jiena kont partu wkoll minn dan il-pjan ta' strateġija li sa tgħid huwa onur għaliex jiena wkoll qed nirrappreżenta il-Gvern lokali, il-Gvern li nagħmel parti minnu u li qed jagħti importanza priorità lil Kottonera flimkien mal-Kalkara u li qed jara li għandha potenzjal. Kottonera u l-Kalkara se jkunu aktar attrajenti. Meta inti ħatara di l-istrateġija ħanejtek u kif aħna ħejjejna il-programm mal-lokal tagħna flimkien mal-oħrajn. Dana se tkun ħanejtek it-komplija ta' riġenerazzjoni tal-Kottonera. Hemm postijiet li fejn ħajortu l-lokalità tiegħi tal-Isla li huma postijiet ta' restwar u postijiet ta' tiżbieħ. Naħseb li dawn sa jintlaqtu ħafna ilhom fil-ħsibijiet tal-Kunsill. L-an tal-istrateġija huwa li tolqod b'mod pożittiv l-ewwel qabel kollox lir-residenti tal-Akwata. Mhux għax mhumiex kuntenti bil-post li jgħixu fih, fil-fatt tara x'weġbuni meta staqsejthom jgħixu x'imkien ieħor. Timmaġinak tgħix x'imkien ieħor? Timmaġinak tgħix f'belt jew raħal differenti? Ma noħroġ minn mkien ieħor jien. Ma toħroġ minn hawnhekk. Le. Born li inti? Mill-bidu sal-qiegħ. Mill-ras sa saqajja. Kemm ilek tgħix hawnhekk? Jiena ngħix hawnhekk 81 sena. Xi tfisser għalik il-Kottonera? Żviluppat ħafna hu. Fejn li konna trabbejna fiha qabel. Xi tfisser għalik il-Kottonera? Kollox hu. Ħajti hawn jien hu. Kollox hu. Irrid immaġinak tgħix f'belt jew raħal ieħor barra mill-Kottonera? Le. Drajt hawnhekk, kemm ilek tgħix hawn? Ili mdu kelli 18 sena. Ili 62 sena. F'liema parti toqgħod tal-Kottonera? Il-Kalkara. Kemm ilek toqgħod il-Kalkara? 43. Timmaġinak tgħix imkien ieħor barra mill-Kottonera? Le. Aw twilit, aw qed ngħix u aw qed immut. Le. Jew il-Kalkara jew din l-Akwata hu. Iżda kollox perfett, żgur li mhux, għalhekk l-appellu għal parteċipazzjoni wiesa fil-konsultazzjoni. Minant il-pubbliku qed nistennew li jagħtuna l-opinjoni tagħhom dwar dak illi niddejna fl-istrateġija fil-ġimgħat li għaddew. Aħna l-istrateġija għandha 3 għanijiet prinċipali. L-ewwel nett illi sebbaħ l-ambjent, illi ġġib aktar investiment u xogħol lejn il-Kottonera u anke iżżid il-kapital soċjali. Dan kollu bilan illi jola l-livell tal-għejxin tan-nies tal-erja. Fl-aħħar mill-aħħar din l-istrateġija, il-ċentru tagħha huma ir-residenti tal-Kottonera u tal-Kalkara. Kieku ma nagħmlux hekk l-istrateġija m'għandha l-ebda valur. Jipparteċipaw ukoll dawk li huma barra. Aħna interessana kif nidru wkoll minant nies oħrajn li mhumiex ma jgħixux bħalna fil-Kottonera. Mhux il-Kottonera mhix tagħna biss imma Kottonera hija ta' Malta li aħna nixtiequ li din l-istrateġija tkun l-istrateġija ta' kulħadd. Li jużguru li wara l-konsultazzjoni il-ħsibu li mhux kollox jibqa' fuq il-karta. L-eħfef ħaġa hija illi nikdbu l-istrateġija. Issa irridu nimplementaw u biex nimplementawha irrid ikun hemm ir-rieda ta' kulħadd. Aħna għandna r-rieda, id-determinazzjoni, il-ħeġġa illi nimplementawha, imma nixtiequ illi jkun hemm l-istess rieda, ħeġġa u determinazzjoni mingħand kulħadd, meta qed ngħid kulħadd, mingħand in-nies tal-Kottonera kollha. Biex din l-istrateġija titwetta qed ngħidu illi għandha titwaqqaf fondazzjoni. L-għana ewlieni tal-fondazzjoni tkun li se tara l-proposti li diġà hemm. Tqis il-proposti oħrajn li se jidħlu fl-istrateġija finali wara li tkun għaddiet il-konsultazzjoni pubblika. U din il-fondazzjoni tkun responsabbli mill-implementazzjoni
tal-proposti. U r-riżultat huwa wieħed mistenni. Sa mill-bidunet ta' dan il-pjan, in-nies kienu fiċ-ċentru ta' kollox, għaliex mill-bidunet il-Prim Ministru u daw kollha assenjati minn dan il-pjan poġġew u semgħu lin-nies. Meta din l-istrateġija jitlesta se jkun ta' suċċess u gwadanna residenti. Permess ta' leaflet jew kard li tqasmu fil-residenza, ġa nista' notalek li fil-lokalità tiegħi tal-Isla ġa hemm min kiteb aktar suġġerimenti x'jista' jsir fl-istrateġija li hija ppjanata. U meta inti qed tisma' lin-nies u tara n-nixxiridu inti tkun qed taġen kollox u biex joħroġ imbagħad fl-aħħar mill-aħħar l-aħjar riżultat. U dik kienet iż-żjara tagħna fil-Kottonera għal din il-ġimgħa. Il-ġimgħa d-dieħla se nżuru bliet u lokalitajiet oħra madwar Malta u Għawdex. Għan wieħed li nibqgħu qribek sabiex nisimgħu x'għandek xi tgħid u x'messaġġ trid twassal. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla tisliet.